Il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-intervista li kellu fuq Sibt il-Punt is-Sibt filgħodu tkellem dwar ir-riforma fil-liġi tal-ippjanar fejn hawnhekk għamilha ċara li din mhux se tidħol fis-seħħ biex tieħu jew tkisser liż-żgħir, iżda anzi se tagħti serħan il-moħħ u tagħmel ġustizzja magħhom. Hawnhekk huwa qasam żewġ esperjenzi li kellu fosthom ma' bidwi u pensjonant li għandhom kamra falqa fejn bħala Prim Ministru tagħhom il-kelma u serħan il-moħħ li dan il-Gvern mhux se jagħmel xejn biex jafashom anzi pjuttost bil-kontra. Però li nista' ngħid huwa lil dawk kollha u hemm eluf ta' persuni li jistgħu jibbenefikaw minn dawn iż-żewġ skemi, il-konċessjoni u r-regolarizzazzjoni, hija sitwazzjoni li se tkun qed toħloq ġustizzja ma' kulħadd u mhux se tkun qed toħloq dwejjaq lil ħadd. Anzi, din għamilniha biss biex naraw li dan it-tip ta' sitwazzjonijiet inkunu nistgħu nirregolarizzawhom. Dwar ir-riforma l-Prim Ministru semma l-importanza ta' dan biex ikun hemm ċarezza u ċertezza fil-qasam. Bil-Gvern ried jintroduċi dawn iż-żewġ elementi importanti u ħabbar ukoll it-triq il qudiem dwar dan. Se nkunu qegħdin immorru għal stakeholder consultation u ħammorru wkoll għal public consultation. Jivrin irrid nisma' minn għand kulħadd il-pożizzjonijiet diverġenti. 100% fil-proċess formali u meta qed nitħadded dwar stakeholder management ukoll flaqat illi ikunu qegħdin isiru. U se nagħmel it-tielet ħaġa wkoll, jiġifieri se naħtru working group li fih se jkun hemm numru ta' ministri tal-kabinett se jkun immexxi mill-kap ta' segretarjat tiegħi Mark Mallija li fih ukoll se nkunu qegħdin niżguraw illi mhux biss naraw din il-konsultazzjoni ssir imma mbagħad dak li jidħol inkunu nistgħu nanalizzaw il-proposti li jsiru jidħlu fl-abbozz li diġà hemm quddiem il-Parlament, però r-riforma kruċjali illi ssir. Il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll dwar ir-regolamenti fl-art agrikola li ġew introdotti din il-ġimgħa fejn wara konsultazzjoni pubblika u ħidma twila ħarġet l-importanza tas-sigurtà tal-ikel f'pajjiżna. Il-Prim Ministru għamilha bl-aktar mod ċar li l-Gvern mhux se jmiss jew jieħu l-art ta' ħadd inkluż tal-privat, iżda l-uniku skop huwa r-reġistrazzjoni tal-għalqa u li darba f'sena din l-għalqa tinħadem. Dik hija xi ħaġa li qed neskludiha bl-aktar mod assolutu kategoriku li l-Gvern ma ħajmiss ebda art ta' ħadd. It-tieni ħsieb li li ma tistax tibda tuża l-art agrikola l-għalqa għal skop rikreazzjonali. Pereżempju, jekk inti nar ta' ħadd tmur tagħmel barbecue mal-familja jew għandek forn falqa. Jekk tibda tuża dak l-iskop biss l-Gvern se jħodilek. Le, mu veru xejn assolutament. Jew li tittamel użi oħra minnha biex tkun tista' tgawdi rekreazzjonali lanqas, mu minnu xejn. Finalment, il-Prim Ministru semma kif it-tnejn li ġej il-Parlament se jiltaqa' dwar ir-riforma fit-taxxa fejn innota anke l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista li jrid jixħed lin-nies u n-negozji l-ħabs. Dak kollha jridu jħallsuh għax it-taxxi huma tal-poplu. Imma li tixħed in-nies il-ħabs, li nsalbu negozji, li nkissru negozji u dak li jrid il-Partit Nazzjonalista ir-rajt stqarrija jixxukjak il-Partit Nazzjonalista flok f'riforma tant importanti inkunu fl-imkien jieħu tal-pożizzjonijiet dak jafu huma, aħna ħammorru fil-Parlament u niddibattu bis-saħħa għaliex din hija riforma li hija meħtieġa, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar niddibattu iżda wkoll se nkunu qegħdin nivvutaw u nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna.